Il-Malta Aquarist Society reġiet organizzat il-wirja annwali tal-ħut. Dan bilan li tkompli teduka lin-nies dwar ħut mhux Mediterranju u tal-ilma ħelu. Fl-Isptar Monte Carmeli dawk preżenti setgħu jammiraw aktar minn 200 speċi ta' ħut. Nixtruhom mill-ħwienet. Imma llum hawn xelta vasta ta' ħut li tista' tixtri. Il-ħuta ġeneralment nixtruha żgħira u sabiħ tagħha li tkabbara. Ġib da r-riżultat hawnhekk fil-wirja. Dawma sostna li d-delizzju fih biċċa xogħol jibsa biex iżomm il-ħut fl-aqwa u l-aħjar kondizzjoni possibbli. Il-Malta Aquarist Society għandha fiha aktar minn 160 membru li l-kol jaħdmu sabiex ikomplu jaraw li dan il-passatemp ikompli jikber. F'kumment ma' One News Tawma sostna li l-ħut tal-esibizzjoni mhuwiex ħut Mediterranju iżda li jinġib minn kull rokna madwar id-dinja. Aħna fil-Mediterran m'għandekx daw ma jiexux fil-Mediterran. Li għandek daw ta' xmajjar jiġifieri South America, mill-Afrika, mill-Asja u anki hawn xi ħaġa mill-Awstralja. Partikolarment hawn il-paku li jiġi minn South America, hawn ċiklids jiġru mill-Afrika, jiġifieri hawn selezzjoni sabiħa ta' ħut. Huwa sostna d-delizzju fih biċċa xogħol jibsa biex iżomm il-ħut fl-aqwa u l-aħjar kondizzjoni possibbli. Il-wirja se tibqa' miftuħa għall pubbliku sal-21 ta' Settembru.